Kif ninsabu ġimgħat biss il-bot mill-festi tal-miliet u tal-ewwel tas-sena, tnidiet il-kampanja Unfoq bil-għaqal li żied l-għarfien fuq l-importanza li wieħed iġemma u mhux iberbaq kull ma jiġi għal idejh. Iċ-ċermen tal-Istrateġija l-Irtirar u l-Kapaċità Finanzjarja David Peter Ridgingel qal li l-kampanja hija mmirata lejn nies vulnerabbli biex tgħinhom jagħmlu użu aħjar mill-ftit li jkollhom, iżda anke lejn dawk li finanzjarjament mhumiex neqsin biex ukoll jarfu l-importanza li jġemmgħu u jaħsbu għal ġejjieni. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Familja Mark Mussu irrimarka li skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika madwar 25% tal-ikel li jinxtara f'pajjiżna jinħela. Da fil-waqt li fi żmien il-festi l-ikel mormi jitripla. Ħankunu qegħdin niffukaw fuq l-infiq bil-għaqal għax dan ukoll jorbot mal-kapaċità ta' persuna li tfaddal u allura taħsab għall-irtirar tagħha. U għedin invarawa lejliet l-istaġun tal-festi minħabba li naturalment fl-istaġun tal-festi tal-minitu l-ewwel tas-sena l-infiq jikber iżjed. Maħniex ngħidu biex in-nies ma jonfqux imma biex jonfqu bil-għaqal. Brabta mal-kampanja tnieda s-sit elettroniku financialcapability.gov.mt li se jipprovdi informazzjoni kemm lill-pensjonanti u kif ukoll lill-persuni iżgħar fl-età. Il-website se tgħaddi wkoll informazzjoni dwar kif wieħed għandu jitratta sitwazzjonijiet differenti f'ħajtu li jistgħu jitfgħu pis finanzjarju. Il-Ministru Michael Falzon qal li l-qudiem wieħed se jkun jista' jirċievi gwida finanzjarja fuq l-irtirar minn ċett fuq il-website stess. Da filwaqt li l-kampanja Unfoq bil-għaqal qed turi lin-nies kif għandhom igawdu l-festi b'mod iktar responsabbli filwaqt li tħeġġeġ biex fl-ewwel tas-sena dak li jkun bħala riżoluzzjoni jagħżel li jġemma dak is-sold żejjed.